Għat-tieni sena konsekuttiva grupp ta' ċiklisti qed jieħdu sehem fil-Malta Airport Alive 2014 Cycling Challenge for Cancer li bdiet fid-9 ta' Lulju fi Praga u mistennija tintemm fit-18 ta' Lulju. B'kollox qed jieħdu sehem 45 ċiklist li se jkunu qatfu bir-rota f'5 tibliet Ewropej li huma Praga, Vienna, Bratislava, Budapest u Belgrad. Dan l-istazzjon tkellem mas-segretarju tal-Alive Charity Foundation El Timberi dwar l-esperjenza tagħhom fl-aħħar jiem. Jena daqxie jibsa, kanna ħafna slajja, jisu slajja about 2,600 meters vertical ascent, ġifet najdu bizna l-għoli tal-etna. Tini ġurnata du l-luvju, kħenna 90 km minnom fi xita, u għal-tempata kbira sinna għasa s-għam wasanna, imma tim kollu high spirits, l-lum għanna x-xemx, għanna jifadejna Bratislava, ġifiri l-lum it-ġurnata ta' għanna għadna bizna 3 pajizi, 3 pajizi li għedin fija. Ovvijament bdejna mill-Czech Republic, mbagħad l-Awstrija u issa dejjem minn Ġoslovakkja bħalissa. U kulħadd għandu moral għoli ħafna għax ovvjament kulħadd jirnexxi, injuries m'għandniex, jiġifieri kulħadd qiegħed tajjeb u għaddejjin. Esperjenza ovvjament hija esperjenza intensiva ħafna. El Timberi tkellem ukoll dwar is-sinifikat ta' din l-esperjenza. Nies minna u ma' nies li xi darba jew kellhom nies familja bil-kanċer, ħafna minnhom qed jagħmlu ovvjament jagħmlu għal dan il-għan. Jiena jħares fuq il-Facebook profile tiegħi ħatara ritratt kribt isem il-kunjat u isem Helen Muscat fuq idejja. Tnejn min-nies li kienu qrib ħafna lejn qalbi, nisfortunatament ħadhom il-kanser. Kull darba li naqta' qalbi ħares lejn idejja biex tieħu dak il-kuraġġ biex nimxi nerġa' inkompli għaddej. Il-fondazzjoni kienet ħabbret li wara li s-sena l-oħra ġabret ammont sostanzjali ta' flus, din is-sena għandha l-mira li taqbes l-ammont ta' 65,000 euro. Il-fondi li nġabru s-sena li għaddiet ingħataw għal fond ta' riċerka fl-Università għal proġetti fuq il-kanċer tas-sider. Aktar kmieni din is-sena l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil kien iltaqa' mal-membri tal-Alive Charity Foundation fil-Mosta fejn kien appella biex in-nies jgħinu f'dawn l-inizjattivi kemm b'donazzjonijiet imma anke billi jagħtu ħin għal ħidma volontarja.